Il-politika soċjali għandha tibqa' miexja l quddiem u tissaħħaħ. Dan qalu l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Clyde Pawley f'intervista ma' dan l-istazzjon dwar ir-rwol ġdid tiegħu fix-Shadow Cabinet wara li saret bidla fil-kompożizzjoni tiegħu. Clyde Pawley qal li se jkun kritiku tal-operati mwettaq mill-Ministeru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali, jiġifieri dak li għandu x'jaqsam mal-politika soċjali li għandha tibqa' mixja l quddiem biex kif kien jgħid gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ħadd ma jibqa' lura. Il-gvern nkunu qegħdin niskrutinjah billi l-ewwel nett inkunu qegħdin naraw fejn ħallejna aħna billi nifhmu eżattament is-soċjetà Maltija kif illum u allura kif trid tiżviluppa. U allura mbagħad kif il-gvern ikun qiegħed jindirizza dawk l-iżviluppi li jkunu qegħdin isiru fil-mument. U qal li b'mod tekniku dan jista' jsir b'diversi modi, bħal fl-għamla ta' mistoqsijiet parlamentari biex wieħed ikun jaf eżattament x'inhu għaddej. Clyde Pawley se jkun qed jieħu sehem f'dibattiti fejn se jkun qed jipproponi affarijiet li hu jaħseb li jistgħu jkunu adattati u tajbin għas-soċjetà Maltija. Mistoqsi jispjega jekk hemm xi nuqqasijiet li għandhom ikunu indirizzati f'dan il-qasam, il-kelliem tal-Oppożizzjoni wieġeb li aktar milli nuqqasijiet wieħed jista' josserva li s-soċjetà dejjem qed tinbidel u allura għandhom isiru l-aġġustamenti meħtieġa liha. Tittar taġġusta li wkoll b'mod ġust. Jiena nifhem li għandu jkun hemm ċerti tibdiliet wieħed ħoss l-ħtieġa ta' ċerti tibdiliet imma dawn isiru b'mod ġust u b'mod maħsub. Clyde Pawley stqarr li bħalissa qed ikun hemm reazzjonijiet tal-mument u mhux qed isir indirizz holistiku ta' viżjoni sħiħa u ma jaħsibx li billi tkeċċi kamp eżekuttiv mill-awtorità ta' djar billi tagħti transfers f'numru ta' taqsimiet tista' ssir politika li tkun tagħmel ħafna sens.